Permezz ta' video li tella fuq il-medja soċjali, il-membru parlamentari Ripple Ferra estremista nazzjonalista Charles Azzopardi infex f'dadija ta' attakki dispreġġattivi fil-konfront ta' kull min iħaddan it-twemmin laburista. Bi kliem disgustanti għall-aħħar, simili għal dak li jintuża minn estremisti oħrajn fil-Partit Nazzjonalista, Azzopardi joħroġ l-odju kollu tiegħu u qabel il-laburisti biss ma dak li joħroġ minn fosta ta' drenaġġ. Id-dubbiena, il-wirdiena, il-ġurdien tal-fossa, il-mwerwien, daw l-insetti u dan il-mammal u l-ġurdien tal-fossa, kollha jħobbu l-ħmieġ, jgħixu fil-ħmieġ. Għalihom il-ħmieġ huwa l-ambjent naturali tagħhom, ħossuhom komdi fih. Għax in-natura tagħhom hemm poġġiethom jgħixu fil-ħmieġ. U kompli attakka l-Gvern Laburista bħala l-ħażen ta' kollox u l-poplu rrid jagħmel għażla waħda. Hekk irridu nagħmlu biex nevitaw il-ħmieġ. U nfittxu sewwa bit-tama irridu nagħmlu għażla biex neqridu l-ħażen. F'Novembru li għadda f'konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali, Azzopardi kien intalab minn dan l-istazzjon jgħid xi jaħseb dwar il-kumment ta' Paul Bonello waqt il-Kunsill Ġenerali tal-Partit tiegħu fejn qabel il-Partit Laburista ma' sataniżmu. Hawn iddikjara li ma jara xejn ħażin. Ma taħsibx li kien kumment estrem minn Paul Bonello imma. Naħseb li. Dakinhar ukoll kien infex jgħajjat ma' One News u biex jiġġustifika l-odju tiegħu għall-laburisti u kif irid jeħles minnhom, saħansitra mar lura b'aktar minn 500 sena fi żmien meta pajjiżna kien rebaħ l-assedju l-kbir. Irbaħna lit-tiranni, irbaħna lit-torok, irbaħna l-fewdatari, keċċejna l-Franċiżi,